liġi sabiex tiġi miġġielda s-solitudni u jiġu msaħħa il-benesseri tas-soċjetà, però l-isforz irid ikun wieħed kollettiv mhux biss politiku. Kien dan il-messaġġ illi ħareġ minn konferenza mtella mix-Shadow Minister Ivan Bartolo sabiex tkompli tissaħħaħ il-ġustizzja soċjali f'pajjiżna b'enfasi anki fuq is-solitudni li għaddu minnha bosta individwi. Dan fid-dawl tal-fatt li ser ikun qed jitressa abbozz fil-Parlament propju favur it-tisħiħ tal-benesseri soċjali u l-ġlieda kontra s-solitudni. It-tnejn filgħodu fil-Parlament kien hemm total ta' 7 kelliema minn setturi varji fejn jidħol il-benesseri soċjali, kelliema li anki jmissu ma' bosta realtajiet li għaddu minnhom ħafna Maltin u Għawċin. Ġi spjegat li l-ġustizzja soċjali tmur lil mis-servizzi u kif il-bidla trid tkun anki xprunata mill-pubbliku b'mod ġenerali, b'enfasi fuq kif is-settur edukattiv jista' jibni qafas soċjali ferm aktar b'saħħtu koordinat. Kelliem oħrajn spjegaw li l-ġustizzja soċjali ma tinħoloqx biss bil-liġi u l-policies imma meta kulħadd jara fir-responsabilità tiegħu bl-integrità li trid tiġi dejjem qabel il-konvenjenza. Apparti minn hekk ġie spjegat kif ma jkunx hemm dinjità meta jkun hemm is-solitudni u li din tolqot b'mod speċjali lill-anzjani minħabba problemi ta' mobilità, saħħa u anki problemi finanzjarji. Intqal ukoll li solitudni għandha effett fuq is-saħħa tal-persuna kemm b'mod kroniku u anki minn aspetti ta' ikel u xorb bħall-alkoħol. F'kummenti li tal-Net News ix-Shadow Minister Ivan Bartolo spjega li din il-konferenza laqgħet lil dawk li jmissu mar-realtajiet tan-nies u kif anki l-Partit Nazzjonalista qed ikompli juri kemm verament jieħu bis-serjetà din il-problema reali bis-solitudni saħansitra tingħata portafoll fix-shadow tiegħu bħala deputat tal-Partit Nazzjonalista. Apparti minn hekk saħaq ukoll kif l-abbozz ta' liġi mressaq fil-Parlament ser ikompli jibni fuq it-tajjeb li diġà għandna, apparti li jitfa' enfasi fuq is-solitudni li qed tkun fattur ewlieni ta' bosta problemi soċjali. Ir-round table niġbru madwara persuni illi huma mitħla jew inkella interessati fis-suġġett partikolari li kunu għamilna din is-sena. Il-kampanja Ġustizzja Soċjali din is-sena iffukajna fuq is-solitudni fil-fatt nhar il-ħamis li ġej sejrin nippreżentaw abbozz ta' liġi marbut mas-solitudni u allura dak li iddiskutejna madwar il-mejda iddiskutejna l-prinċipji u l-fejn irridu nersqu. Kif rajna wkoll anke matul din il-round table ħarġu diversi eżempji mhux biss anki dak li diġà hemm fl-abbozz ta' liġi, imma rajna wkoll kif pajjiżna jista' jkun iktar solidali, ma jkunx indifferenti, jiġifieri ma jfissirx li jiena tajjeb allura ħadd ieħor huwa tajjeb bħali. Matthew Polidano għal Net News.